Ferbasit differenti, frotta eulenia ta' 4 kilometri bejn l-imrieħa u ta'ali, il-kuntraturi ta' infrastruttura Malta bdew bix-xogħlijiet bħala parti mill-proġett ta' CenturyLink. Proġett li b'investiment ta' 55 miljun euro se jara tnaqis fil-ħin tal-ivvjaġġar, titjib fil-kwalità tal-arja u ħol inta spazji aktar siguri f'toroq ewlenin bejn l-imrieħel u ta'ali. Bil-gaffaf l-isfond, il-perit Walter Portelli spiega li x-xogħlijiet fl-ewwel fażi tal-proġett jinkludu l-iskavar għall-pedimenti tal-kursijiet ġodda u l-waqfiet għall-karozzi tal-linja. Qal li f'din l-ewwel fażi it-traffiku mhux se jiġi affettwat għaliex il-kursijiet kollha eżistenti se jibqgħu miftuħin. Bdejna xogħol ta' iskavar biex aħna nkunu nistgħu nibnu bankini ġodda, kursijiet ġodda għar-roti u wkoll kursijiet ġodda traffiku. La darba nillestu x-xogħol f'din l-erja imbagħad inkunu nistgħu naqilbu it-traffiku f'din l-erja u ngħaddu għal fażijiet oħra tal-proġett. Ix-xogħlijiet bdew wara li t-tim ta' esperti għamlu proċess ta' pjanar metikolus li jinkluda konsultazzjoni pubblika u studju komprensiv dwar l-impatt ambjentali. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Fredrika Zoppardi spiega li ħafna mill-ħamrija li se titneħħa fl-ewwel fażi tax-xogħlijiet se tittieħed f'Taqali biex tintuża għall-bini tal-Park Nazzjonali. L-ewwel target tagħna huwa li kemm jista' jkun il-ħamrija tibqa' fuq il-post. Infatti sar ħafna ftehim ma' ħafna bdiewa fejn huma stess aċċettaw u jixtiequ li l-ħamrija tibqa' fuq il-post. Imma mbagħad għandna wkoll l-option fejn nieħdu ħamrija f'post ieħor, qed nieħdu ħamrija wkoll ġewwa Taqali. Fejn hemmhekk se jkun eventwalment qed jinbena park. Fakkar li ġala darba jitlesta l-proġett se jkun hemm aktar siġar milli hemm illum. Bħala parti mill-permess tal-Awtorità tal-Ippjanar kien hemm ukoll permessi oħra, permessi fejn siġar li jistgħu jiġu biex ngħidlek imħawlu post ieħor ikunu qegħdin jitħawlu post ieħor, imma mbagħad ikun hemm hekk kumpens ta' aktar siġar li finalment iva huwa proġett li kif ikun lest ser ikun qed nispiċċaw b'aktar siġar milli hemm illum. L-inġinier Azzopardi temm ifakkar f'benefiċċji oħra li se jġibmjaw il-proġett, fosthom arja aktar nadifa u tnaqqis sostanzjali fil-ħin tal-ivvjaġġar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.